f'Marzu x-xemx toħroġ bħal sterina, f'April il-bard u anki l-kies ħanninsew. Il-karnival għal-Mejju żmien il-fjuri, l-imnarja f'Ġunju għal-Busket, u l-ġranet sbieħ tal-Lulju ħdejn il-baħar, festi u mortali fawwis u żufjet. Dal-kalendarju mimli drawitu stejjer, kif jgħixu n-nies, in-nies ta' dawn il-gżejjer. Ma tibdel xejn, għax m'hemmx għalfejn, aħna l-Maltin drajnek għal ħafna snin. Kulħadd il-port f'Settembru ir-regatta, l-iskola bdiet f'Ottubru tfal sejrin, u anke fl-erwieħ f'Novembru l-koll niftakru, u għal-miliet noħorġu dawra bil-bambin.